Fl-aħħar 24 siegħa fiequ 70 persuna oħra mill-COVID-19 f'pajjiżna filwaqt li feġġew 31 każ minn fost 2545 test. Dan ifisser li 98.8% tat-testijiet li saru ġew negattivi filwaqt li 1.2% biss irriżultaw fil-pożittiv. Fl-aġġornament ta' kull ġimgħa dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci spjegat li hemm 6 persuni rikoverati fit-taqsima tal-mart infettiv, 8 persuni fis-swalef fl-Isptar Mater Dei, 4 persuni fit-taqsima tal-kura intensiva, 12 il-persuna fl-Isptar Boffa, 4 persuni fl-Isptar St. Thomas u 3 persuni fl-Isptar Monte Carmeli. Dwar il-każijiet pożittivi fid-djar tal-anzjani, il-Professur Charmaine Gauci spjegat li t-total ta' każijiet f'dawn id-djar naqsu. F'dawn l-aħħar ġranet rajna li t-total ta' każijiet mid-djar tal-anzjani issa naqas propju, imma għaliex għandna djar fejn kellna numru minnhom li propju kienu pożittivi u aħna bqajna nittestjaw anka permezz ta' cohorting ta' dawk il-każijiet li huma pożittivi u dawk li ma jkunux biex dejjem innaqsu il-firxa. Il-Professur Gauci spjegat ukoll kif persuna li laqtet il-virus wara mewta irriżultat pożittiva għal COVID-19 minkejja qabel ittestjat fin-negattiv. Jista' jkollok żewġ scenarios li jew il-persuna ikollu recurrence tal-virus, jew inkella il-persuna ikun seta' iltaqa' ma' virus darb'oħra u allura hemmhekk dik li jgħidulu reġa' kellu reinfection. Fil-fatt il-Professur Gauci spjegat li bħalissa l-awtoritajiet tas-saħħa qed jinvestigaw 4 każijiet simili. Dwar l-app COVID Alert Malta, il-Professur Charmaine Gauci spjegat li kien hemm aktar minn 59,000 persuna li niżlu din l-app. Fil-fatt 6 persuni rriżultaw pożittivi grazzi għal notifika minn din il-pjattaforma. B'hekk sostniet l-importanza li aktar nies niżlu din l-app sabiex taħdem b'mod aktar effiċjenti. Semmit li minn fost ftit iktar minn 600 test fuq passiġġieri fl-ajruport ġejjin minn pajjiżi fil-lista oranġo inqabdu 12 każ pożittiv għal coronavirus. Qalet li l-lista ta' pajjiżi baqgħet l-istess.